Julian kien imqareb ħafna. U kont nitla' pereżempju l-iskola u dejjem bil-qeda fuq is-sit taħdej l-uffiċċju tal-head għax dejjem keċċuh il-barra. U kont ġu erġajtaw. Inta f'kif nagħmel niċċajta in a way. Itlaq kien jagħmel tkellimniex, itlaq. Konna qed ninkieħ. Ja, minn hemm bdejt insir nafu ġifieri. Mbagħad eventwalment. Mbagħad eventwalment kont tiġi intu kollha mill-ħbieb miegħu. Wara l-iskola. U mbagħad darba minnhom ma kellux fejn imur fil-Christmas. U għatlu jiġu għandna u minn hemm isa. Jien jidher niftakri tistaqsini jekk irridx il-Julian isir hija. Imma le dak iktar tard. Iktar tard. Għax dak beda isna social contacts. Mbagħad meta ġie joqgħod għandna ma min diskutajta magħkom. U mbagħad wara St. Patrick's. Mbagħad wara u fil-fatt Julian ġie meta jien ma kontx naħdem St. Patrick's. Għax it wasn't only tiffosterja u Kan kontra regoli, ma jew ġust inti deċidejt li mhux etika. It's not ethical. Għax fil-fatt kien hemm xi boys li kienu ħadu għalihom li Julian kont simpatizza aktar miegħhom li. Kif kien jaħdem hemm is-social work St. Patrick's? Ġifieri inti kont social worker ta' kulħadd jew kien hemm numru ta' social workers? Kien hemm social works oħrajn li huma min kienu kollegi għadni nħobbhom sissa u li għalmuni ħafna għax jiena kont ġdida u kemm Lina, she was my mentor, brava ħafna, brava mezz. U tfal tħobbhom ħafna u taħdem ħafna li Da social worker Lina? I think so, yep. Yeah. U kienet għalmetni ħafna. U kien hemm father x'ismu. Mamma mia, nsejt x'ismu. Savio. Kont nħobbu. U jgħalmuku St. Patrick's kien hemm affarijiet sbieħ ukoll. Meta kont tara dik is-sofferenza f'dawk it-tfal? Kont tiftakar fik? Le, no. Le, sa dak il-punt ġifieri it-tfulija tiegħek kienet fej kienet fil-memorja tiegħek kont kompletament ikkanċellajta Mhux ikkanċellajta, I came to terms with it. How? You come to terms, like how il-ħaġa saret. Ma tistax tħassara, saret immissa wasaltaw. Ma d-niġem. Ma kellekx risentimenti? Le, at the time, iva, ma mbagħad. At the time, waqt li qed esperjenza? Waqt li qed esperjenza, imma mbagħad, meta żewġt kelli tfal, kellna ħajja mhux ħażin. Għalkemm mbagħad spiċċat, imma kienet tajba, vera. ċorta għadni t-prova nifhem il-motivazzjoni, fis-sens nifhem li hemm minnu di natura altruist. U naħseb li spiex hemm logħba ta' ġeni u dispożizzjoni fundamentalment kimika, però wkoll hemm element ta' trawim. U ma nafx minn fej x'kien l-iktar li sawrek fil-persuna empatika li zirt. Ma nafx ta' Jon, I mean, it's like that. Asna għot naħseb fuq. Għat ma kontemplajta le? No. I mean, I'm like that. If I have something, I give it. Meta mmut ma senħu xej, ġvi ma affarijiet materjali ma jiswew xej. I mean, allora mill-li għandi nati ju. U kif servietek dik tul ħajtek? Ġifieri. Il-fat li mill-li għandek tati? Kif servietni? Taħseb li jiex tħajja ħjar minn ħatiħor? Lu, ma għas nikkol. Naħseb ħajtiħor jiex ħafna ħjar minni. I mean, għandek ħafna responsabiltajiet u meta minna tibda fostering, per eżempju. Ma responsabilta sabiħa u koll, fil-sens li tara. It's heavy u koll, imma. Tara dawk it-tfal li seta kellhom ħajja ħafna iktar diffiċli u ħafna iktar traġika u inti tkont ta' spalla li jom nasib. Iktar rewarding minn handbag tal-Prada, nimmaġna jena.
Qatt ma kellik handbag. Għandi handbag bil-vizet imma fake. Nasib illegali dak. Illegali, fejna strajtu mount wieħed fit-triq. Eh? Strajtu mount wieħed fit-triq, kienet ibiħ.